Il-Prim Ministru Robert Abela u sħabu fil-Kabinett ma jridux jintavolaw id-dikjarazzjonijiet tal-assi ministerjali tagħhom prassi illi sena wara oħra kienet issir u li Abela qabad waqqafa. Fl-aħħar 24 sija il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika l-imħallef emeritu Joseph Azzoppardi ta' raġun lill-Partit Nazzjonalista u kiteb ittra lill-Prim Ministru Robert Abela fejn appellalu biex dawn id-dikjarazzjonijiet jitqiegħdu fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti kemm jista' jkun malajr. Madankollu, għal xi raġuni oħra, Abela qed jibqa' jistina rasu jaħbi dawn id-dikjarazzjonijiet illi fihom ikollhom kontenut ta' fost oħrajn xi proprjetà għandhom il-membri tal-Kabinett u kemm daħlu flus matul is-sena, inkluż il-Prim Ministru innifsu. Fl-aħħar jiem Net News taqsa lil Robert Abela biex juri lil ġurnalisti d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-membri tal-Kabinett madankollu il-Prim Ministru ħarab mid-domanda u minflok ikwota lill-Speaker. U d-dikjarazzjonijiet tal-assi kif qegħdin Kastilja. Skużi, d-dikjarazzjoni tal-assi diġà hemm ruling tal-Speaker illi ddeċida dwar il-materja. Ekku, Ddeċida dwar li qiegħda il-materja. pubblikata fil-Kabinett ma nistgħux narawha. Fil-verità, l-Speaker Anġlu Farrugia kull ma lissen kien illi m'għandux għalfejn jintavolhom prassi li l-assir snin imma l-ġurnalisti jistgħu jitolbu biex jarawhom. Madankollu, il-Kummissarju tal-Standards ta' ċamata lill-Prim Ministru u appellalu biex jintavolhom mill-aktar fis. Net News taqsa lill-Ministri Miriam Dalli u Chris Bonitz dwar dan kollu b'Dalli tisħaq illi daħlithom u ċoe farfrita fuq Robert Abela. U l-Ministru ta' Traffiku star illi għad trid tiġi diskussa. Il-Kummissarju għall-Standards qed jitlobkom biex tintavolaw id-dikjarazzjoni tal-assi. Meta ħad tintavolaw? Jiena minnaħa tiegħi daħħalt id-dikjarazzjoni tal-assi sew fil-Parlament u daħħalthom fil-ħin, daħħalt id-dikjarazzjoni tal-assi bħala membru tal-Kabinett u daħħalthom fil-ħin. Ovvjament jirsa nara l-eżitu il-biraħ il-Kummissarju tal-Standards il-biraħ bat nara daqsxejn diskussjoni li jkun bejn it-tnejn minn hemmhekk li żgur huwa li Xi problemi imma biex tintavolaw. Assolutament xejn naħbu Francesco. Il-Kummissarju tal-Standards spjega illi jekk irid iwettaq xi tibdil dwar din il-prassi, Robert Abela għandu jsejjaħ konsultazzjoni pubblika. Iżda sa dan it-tant għandu xorta waħda jintavola id-dikjarazzjonijiet. Brabta ma dan staqsejna lill-Ministri b'dawn spiċċaw imeru lill-Kummissarju nnifsu fil-waqt li reġgħu tennew illi għad iridu jiddiskutu għalfejn Abela qed jaħbilhom l-assi tagħhom. Onorevoli, ma xi problemi għandkom biex tintavolaw id-dikjarazzjoni tal-assi għalfejn bidlet il-prassi? Rispondejnik ta' konna ċara ħafna. Prassi nbidlet. Jekk tmur naqra lura l-komment li tajni. Bidel imma. Tant inbidel li l-Kummissarju għall-Standards qed jgħidilkom biex tagħmlu konsultazzjoni pubblika. Il-Kummissarju tal-Standards bat din littra kif għatlek. Inbatet il-bieraħ, aħna se niddiskutu daqsxejn bejnietna u minn hemmhekk nagħmlu li għandna nagħmlu. Għalaqstant, id-domanda tiġi awtomatika. Għalxiex Robert Abela timur kontra prassi li l-assir snin u xin ir-raġuni li daħal għal dan l-istress kollu la darba mandu xejn xjaħbi. Lil min jew x'qed jipprova jagħti il-Prim Ministru. Mistoqsijiet illi jekk għandu rispett lejn l-istituzzjonijiet f'pajjiżna Robert Abela u sħabu jistgħu iweġġbuhom mingħajr aktar telf ta' żmien.